Il-ġimgħa tajba. Illum it-2 ta' Lulju nilqakom għal quddiesa mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu lil Ġesu ċanfar lil uħud mill-kittieba u l-Fariżej li riedu sinjal minn għandu. Mulej, għatini l-erf biex inbiet minni kull dubju li jista' jwassal għan-nuqqas ta' fidi fik. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieба kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fil-fidi fit-tama fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsin tal-kmandamenti tiegħek. Bibni Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikunu jafu l-Eġizzjani li jiena il-mulej meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, meta lis-Sultan tal-Eġittu qalulu li l-poplu kien ħarab, il-Farawn u l-qaddejja tiegħu bidlu fehmthom dwarhom u qalu: x'morna għamilna u bagħatna lill-Iżrael biex issa ma jaħdmilniex iżjed u ħejja l-karru tiegħu u ħal poplu tiegħu miegħu u ħassiet 100 karru magħżula u l-karrijiet kollha tal-Eġizzjani fizzjali fuqhom il-koll. U l-mulej webbes qalb il-Farawn, Sultan tal-Eġittu, u dan għamel għal wara wlied Iżrael huma qusejrin b'rashom merfuqa. U ħarġu għalihom l-Eġizzjani bil-kavallerija tal-Farawn, żwiemel, karrijiet u rikkieba bl-eżerċitu kollu. U laħquhom ħdejn il-baħar fejn kienu waqfu l-kamp, ħdejn Pihajrot bis-swid Baal Sefon. Meta il-Farawn kien qorob lejhom, ulied Iżrael refgħu għajnejhom u raw l-Eġizzjani resqin lejhom. Ulied Iżrael qabadhom biża' kbir u sejħu lill-mulej. U mbagħad qalu lil Mosè: jaqgħu ma kienx hemm oqbra fl-Eġittu biex ħriġna mutu fid-deżert? X'għamiltilna biex ħriġna mill-Eġittu? Ma jednilekx aħna fl-Eġittu ħallik minna ħallina naħdmu għall-Eġizzjani? Aħjar naħdmu fl-Eġittu milli mmutu fid-deżert? Mosè wieġeb lill-poplu: la tibżawx. Żommu sħiħ u taraw is-salvazzjoni li se jġibilkom illum il-mulej. L-Eġizzjani li qegħdin taraw illum ma tarawhom qatt aktar. Il-mulej jitqabad għalikom mingħajr xejn ma tagħmlu intom. Il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili, għajt lil ulied Iżrael jerfgħu it-tinet tagħhom u jitilqu, u int qol lill-ħatar tiegħek u mit idek fuq il-baħar u wafforqu. Ulied Iżrael imbagħad jaqsmu fin-nixef f'nofs il-baħar. U ara, jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom
u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u l-eżerċitu tiegħu kollu bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. U mbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jiena l-mulej meta nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Nanni lil-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Flimkien, nanni lil-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Nanni lil-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Żwiemel u rikkieba waddabhom fil-baħar. Flimkien, nanni lil-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Qawwieti u għanijiet il-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Dan u Alla tiegħi u lilu nfaħħar, Alla ta' missieri u lilu nolli. Flimkien, nanni lil-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Il-mulej gwerrier Jahwe ismu, l-imriekeb tal-Farawn u qawwietu tefaħħom fil-baħar. L-aħjar fost il-gwerriera tiegħu f'baħar il-qasab qarraqhom. Flimkien, nanni lil-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Belaħħom l-irdum bħal ġebla niżlu fil-qiegħ. Lemintek mulej issebħet fil-qawwa, lemintek mulej tfarrak il-għadu. Flimkien, nanni lil-mulej għax tkabbar bis-sħiħ. Illum la twebsux qalbkom iżda issimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien xi ħut mill-kittieba l-Fariżej qabdu qalu lil Ġesu, Mallem, xtaqna kieku naraw sinjal minn għandek. Iżda hu ġibhom sinjal iridu nisel ħażin u infidil. Imma ebda sinjal ma jingħatalu li f'dak tal-profeta Ġona. Għax kif Ġona mill 3 ijiem u 3 ijiem f'żaq il-ħuta, hekk ukoll bin il-bniedem għad jagħmel 3 ijiem u 3 iljiem fil-qalba tal-art. F'jum il-ħaq in-nies ta' Ninwe qed iqumu kontra dan in-nies li jikkundannawh. Għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u waraw hawn min huwa aqwa minn Ġona hawnhekk. F'jum il-ħaq is-sultana tan-nofsinhar qed tqum u taħodha kontra dan in-nisel u tikkundannah għax jiġit mit-truf tal-art biex tisma' l-erf ta' Salamun u waraw hawn min huwa aqwa minn Salamun hawnhekk. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nisel ħażin u infidil. Dan hu il-kliem qiebes li jgħid Ġesu lill-kittieba u l-Fariżej illi rridu minn għandu sinjal qalulu Mallem xtaqna kieku naraw sinjal minn għandek. Imma Ġesu kellu din ir-reazzjoni qawwija u iebsa li jsejħilhom nisel ħażin u infidil u li jgħidilhom li se jkollhom kundanna kbira. Għaliex din ir-reazzjoni ta' Ġesu? Hawnhekk Ġesu qed isejjaħ lilhom hekk u fil-fatt qabel kien ukoll sejħilhom bi kliem ieħor bħal nisel il-lifat. Għaliex qisu negattiv Ġesu? X'inhi din il-negattività li qed naraw hawnhekk? Ir-raġuni ta' dan il-kliem qiebes ta' Ġesu hi li Ġesu jara l-qalb. U Ġesu seta' jara l-qalb tagħhom. Dak li xtaqgħu ma kinitx xewqa sinċira. Tantu hekk illi
Ġesu kien għamel sinjal fuq ieħor. U huma raw sinjal wara sinjal u baqgħu qalbhom magħluqa għalih. Fil-fatt, ftit qabel f'dan l-istess kapitlu hemm ir-rakkont ta' meta Ġesu keċċa x-xitan li kien miraklu u dawn l-istess nies, il-kittieb u l-Fariżej, meta raw dan il-miraklu u għarfu li ġrat xi ħaġa speċjali, x'qalu? Flok faħru lil Alla, qalu kemm hu kbir Alla, qalu dan li qed jagħmel bis-saħħa tax-xitan, bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten, qed ikeċċi xjaten, ġifieri għax raw xi ħaġa kbira, għax raw sinjal. Qalu li dan li qed jagħmel bis-saħħa tax-xitan, ġifieri l-eruq tiegħu fil-ħażen. U għalhekk Ġesu qudiemhom kien qed jara proprju kellu miegħu hawnhekk nies ta' ras jibsa u ta' qalbhom jibsa. Li jaraw kemm jaraw għal xejn, jisimgħu kemm jisimgħu għal xejn. U għalhekk mhux Ġesu li kien negattiv fi kliemu, Ġesu kien qed jgħid il-verità. Imma huma li minħabba il-qalb jibsa tagħhom u r-ras jibsa tagħhom kienu negattivi li ma jistgħux jaraw is-sewwa u jammettu jaċċettaw dak li hu sewwa. Fil-fatt Ġesu imbagħad isemmi dan kellu jiġri iktar il-qudiem l-ikbar sinjal, is-sinjal tiegħu meta jirxoxta mill-mewt. Għalhekk isemmi l-istorja ta' Ġona li huma kienu jafu u jgħid kif Ġona għamel 3 ijiem u 3 lieli fżaq il-ħuta hekk jagħmel bin il-bniedem fil-qalba tal-art. U kif Ġona imbeżaq il-barra mbagħad minn żaq il-ħuta hekk hu qatt joħroġ rebbieħ fuq il-mewt meta jirxoxta jqum mal-ħajja. Dana kien is-sinjal speċjali li kien se jagħmel aktar il-qudiem. Imma nnotaw fl-Atti tal-Apostli naqraw kif dawn l-istess nies il-kittieb u l-Fariżej laqqas dak is-sinjal ma aċċettaw. U meta Ġesu qam mill-mewt, x'għamlu? Ippersegwitaw lid-dixxipli tiegħu li kienu iħabbru l-qawmien ta' Ġesu mill-mewt. Jiġifieri proprju kif qal Ġesu ma rridux jafu b'xejn. X'messaġġ qed jagħtina llum il-mulej? Qed jurina li min jagħlaq qalbu għalih aqqas jekk jagħmel l-ilma jisfen ma jikkonvinċih il-mulej. Anzi jibda jgħid li dak l-ilma qed jagħmlu jisfen ix-xitan jew xi ħaġa oħra jew xi raġuni oħra. U għalhekk lilna jiġbdilna l-attenzjoni biex aħna nkunu qalbna miftuħ għalih, moħħna miftuħ għalih, mhux nimblukkawh. Ħalli hu jista' jiġi f'ħajjitna u hemm naraw kemm tassew jagħmel il-ġid meta naċċettaw f'ħajjitna. Nitolbuh il-mulej illum f'din il-qudiesa din il-grazzja li aħna dejjem ikonna qalbna miftuħ għalih, moħħna miftuħ għalih, ħalli naċċettawh fil-ħajja tagħna, ħalli mbagħad jgħinna narfu s-sinjali tiegħu f'ħajjitna u fl-istorja. U nitolbuh bit-talba li ngħidu lill-Ispiritu Santu rattab fina l-ebusija. Tħallix mulej li aħna jkollna qalbna u moħħna ibsa magħluqa għalik imejna biex nkunu tassew lessi li nilqawk għax inti f'ħajjitna tagħmel biss ġid. Ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Tħallinix mulej nkunu rasna ibsa u qalbna magħluq għalik, mejna biex dejjem naċċettawk, għax inti f'ħajjitna tagħmel biss ġid nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal Papa Franġisku biex tkompli tbierku u tħarsu, tgħinu jkun f'saħħtu u jaqdi b'ġenerożità il-missjoni li fdajtlu f'idejh nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-arar, speċjalment fl-Ewropa u anki ta' diżastri oħra biex inti tieqaf ma' dawk li qegħdin ibatu, tgħinhom biex ikollhom l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta, nitolbu biex huma isibu l-għajnuna li għandhom bżonn u tgħinhom fid-tbatija tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar ġranet li niftakar anki Fader Tankred Sultana li sa ftit ġranet ilu kien hawnhekk qed jaħdem magħna imma daqqa waħda għadda l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu għalih, nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla inti ġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddist dak ta' Abel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwew xieraq. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem mi tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalba nroddu lek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Għalhekk nissieħbu maqtajat tal-anġli f'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Wassalna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, wassalna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intelajn ta' kull qdusija. Għaddessalek nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sina ta' biex mir-rajħi bati ħal-ħobs rat il-ħajr, qasam
tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missilli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet. Jitqaddes ismek, tiġi santlatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Xtijek jissadna l-qawwa l-glorja dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Jekk ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iż-żejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Nitolbu f'din il-qudiesa għal bżonnijiet tal-familji tal-vittmi tal-arar fl-Ewropa, kif ukoll ta' dawk li mietu fil-Baħar Mediterran. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna u qaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat jalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna minn deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitumbin issa u fissija tal-mewt tagħna Amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Urina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni missieru tal-ferħ meta sitna Marija marret iż-żul qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tieni sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobsna kuljum għatina llum, aħfrina d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mitumbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Urina li inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet missieru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tieni sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobsna kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni ammen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر من وخاتي علينا لا تدخلنيش في التجريب إذ لسنا مداني أمين. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitnbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi.
Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر من وحات يلينا ادخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الداني آمين. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تانا آمين. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تانا آمين. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تانا آمين. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تانا آمين. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تانا آمين. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تانا آمين. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تانا آمين. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تانا آمين. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تانا آمين. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تانا آمين. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. كيف كمل بدو إسا وديم يبقى الديم تديم آمين. Marija Santis Morina l-intijomna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrina dubietna ħarista minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Li lek inajtu għali xaħna it-turufnati u li teva. Li lek nitnidu aħna li nifku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يلينا ما تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الداني آمين. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulej miegħek, birk inti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلقالينا متنبين إسا وفي السيئة الموت تانا آمين. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. كيف كمل بدو إسا وديم يبقى الديم تديم آمين. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, الدو تديم يدليلو jistriħu huma fil-paċi. آمين. Mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu ħnina, كريستو هنينا mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu ismana, كريستو اسمعنا Kristu l-qattal btana, كريستو بالقتل بتاعنا Missier Eternalla, حنا لينا Iben Alla li fdejt id-dinja, حنا لينا Spiritu Qaddis Alla, حنا لينا Trinita Qaddis Alla wieħed, حنا لينا Imqazza Marija, اطلب علينا Imqazza Alla, اطلب علينا Imqazza xebba ta' xbejbiet, اطلب علينا Om ta' Kristu, اطلب Om علينا il-Knisja, اطلب علينا Om tal-ħnina, اطلب Om علينا tal-grazzja ta' Alla, اطلب علينا Om muxebba, اطلب Om علينا it-tama, اطلب علينا Om li siet safja, اطلب Om علينا li siet nadifa, اطلب علينا Om blateba, اطلب Om علينا li tistħoq l-imħabba, اطلب علينا Om tal-aġeb, اطلب Om علينا tal-parir tajjeb, اطلب علينا Om ta' min ħalaqna, اطلب علينا Om ta' min salvana, اطلب علينا xebba kollok għaqal, اطلب علينا xebba li tistħoq kull qima, اطلب علينا xebba li tistħoq kull foħrija, اطلب علينا xebba kollok seta, اطلب علينا xebba kollok ħnina, اطلب علينا xebba dejjem marbuta ma' Alla, اطلب علينا mera ta' qdusija, اطلب علينا
għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida, kun int lejnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fiqieh tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek għandna fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi jkun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem mażis tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbir Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum, infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi u nawguralkom mill-ġdid il-ġimgħa tajba.